u tal-linja ferrovija li jittrid x'inniġ braw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja monstri kbar sew u ġrajja dragoni minn ta' kull is ħajja waħda għal-pinnis. In-naħa l-oħra tal-port tal-Imġar fost oħrajn illum nesperjenzaw il-ġebla taċ-ċawl tal-ħalfa u l-għadajja naturali ta' Sant'Antin. Eżatti warajja għaw il-ġebla taċ-ċawla. U ma' Chris illum ħankompli nuri xi postijiet differenti illi forsi mhux ma jkunux magħrufa magħkom u fl-istess ħin ikollhom naqra sigriti ħelwin li jekk wieħed jieħu naqra avventura u jagħmilhom jinnaf pereżempju bil-maskla taraw perspettiva differenti. Chris, warajja qed tgħidli li hawn dawlerin ħelwin mal-ġebla taċ-ċawla li qiegħda eżatti faċċata ta' Kemuna, t-torri ta' Kemuna. Li jekk tidħol ġo fihom. Bażikament għaw waħda għar speċifikament li jekk tidħol minn ġafija minn hawnhekk ma tantx tidher wow eżin kolmi xi triangle u daqshekk biss. Fil-fatt ma tarax fejn tibqa' għaddejja. Imma jekk tibqa' għaddej tasal in-naħa l-oħra tal-ġebla toħroġ minn barra. U tkun għadek fil-wiċċ biex m'hemmx għalfejn tinżel bladis. Okej. U kif jidher? Le, bażikament minn isfel jidher isbaħ. Għax sinnendi il-kuluri tal-ilma barra li naraw turkos, blu u so on, hemm anki peress li hemm l-alka u ħaxix ieħor naqa' vegetation soħra, għandek il-kannella, l-orange u anki l-isfar. Allura qisek fiex inti ritratt taħt l-ilma, tidher qisek int silhouette u l-komplement bil-raġġi tad-dawl li diħlin eżatt fuqok għandek riflessjoni ta' layers ta' kuluri fuq xulxejn. Tajjeb illi ngħidu li dawn il-postijiet illi qegħdin nuru ma jkunux aċċessibbli bil-kumdità u bil-karozza, jew tiġi għalihom blawm, jew tiġi għalihom b'xi kenura. Eżatt. Jew bil-mixi, hawnhekk tara qed naraw il daw jisnorkeljaw ukoll. Probabbli ħajsibuha. Issa hawnhekk tħallna fil-parti ta' wara l-ġebla taċ-ċawl. Fejn qegħdin bħalissa hawn jgħidulu xorta parti mill-ġebel taċ-ċawla. U da jkun ġebel li waqa' matul iż-żmien. Bażikament jekk qed nikkonsidraw bħala ġeoloġija hawnhekk hawn biċċa fault ngħidulu aħna fejn naħħa intlatzet u naħħa l-oħra waqgħet. Issa f'Dolkos il-ġebla kienet parti minn naħħa li waqgħet. Allura għalhekk m'hemmx qisu bridge connection magħha. U jida fuq naħħa oħra. Le, jaff jista' jkun li xi darba kienu maqgħodejnija. Żgur. Bażikament hawn ditti hawnhekk. Hija? Naqażiet fraġli għax pereżempju l-iżjed waħda li miftuħa. Ma ġemba eżatt hemm ti oħra. Wara xulxin. Eżatt, u hemm ti oħra ma ġemba u anki fuq din naħa hawn tieqa tinfit imma kbira bħala hawn section tal-blat. Parti minn ħundu għaw biċċa ngħidulu d-daħla ta' Bamberejn. Bażikament għaw area ġast daħla sempliċi. Imma ġa biċċa xi ħaġa sempliċi żgħira għaw ħafna erenzor. Issa erenzor qed ngħidu. Litteralment pereżempju għawor waħda kemm tisnorkelja taħt naqa' ilma u tiġi ġa buqqa orja joqogħdu 3 persuni ġa fija. Sempliċi. Ġifieri todos u tola. Imma todos. Jekk l-ilma u għabbax biżżejjed m'għandek x'għalfejn todos. Fimtek. Għaw ġewjat. Eżatt. Għandek żewġ eren kbar in-naħa ta' wara u n-naħa ta' quddiem. Imbagħad hawn ġa dawk iż-żewġ eren stess hemm l-eren iż-żgħar. Pereżempju din li qed ngħidlek jien qiegħda ġa din l-ewwel waħda. Ġifieri di d-daħla ta' Bamberejn
U l-erin ta' ġo fija. Ej, Okay. u barra minnek, jien xqalli ħattijħor. Għaw bieċa ora hawnhekk fejn ma nafx tiftakrux il-film Count of Monte Cristo. Eħe. Issa dak il-maġġoranza kien ħadim kamuna. Imma ħadim partijatu kien għawdix. Issa hemm xina fejn jinżil ġa jisawor u jisib teżur. Il-teżur ellejn insomma id-daġa bieċa or minn hawnhekk. Imma dill-or ġal bil-fors biss bil-Google. Okay. Kif kienna bħal ġebel ta' ċawl, aħna f'Għawdex nufu li hawn żewġ faults ġeoloġikament. Issa bażikament aħna bħala ġeoloġisti naraw ċertu fattizzi biex naraw li dawn huma vera actually hemm il-faults. Per eżempju f'Dolkos, fault aħna il-mod kif nispjegaw għafu li hemm abatipi, bażikament fejn l-art telet jew niżlet għaw oppost għal xulxejn. Issa f'Dolkos jekk tħares l fuq din naħa, bajdu aħna hawnhekk qegħdin ros il-qala. Jekk tħares fuq dik in-naħa, il-ġebel jisu mibrowx u lix, speċjalment hemmhekk. Dik hija kelma ngħidulha slick and slide bażikament. Jiġifieri fuq dik in-naħa bażikament il-blat il-lix iż-żerżeq u l-lixja il-biċċa area fejn actually hemm il-fault, jiġifieri dik it-transition zone. U f'Dolkos għandna eżempju, l-istess bħalma rajna il-ġebel ta' ċawlu kiel. Idduru magħha minn din naħa bil-maskla u pipe, par flippers u tistgħu tidħlu u jidħol ġewwa u għadna xi 8 nfila wara xulxin. Wara fejnu, did-daħla. Diki? Għawek edin taħt il-batterija ta' Sant'Antnin tal-qala. Tal-qala. Għaw barra, eżatti, jek tkun edha mill-bahar, et narom minn għawjen, nista nishtiq immur. Hemm żewġ swimming pools naturali, vera? Eżott. Daw kif formaw? Bażikament mana għandna traċċi ta' barriera qadima. U barra minn hekk imbagħad peress li qalblot u so on, xorta hemm areas fejn il-livell tal-baħar huwa l-istess ta' ċertu areas il-ġewwa tal-art. Allura mbagħad l-ilma bil-mod il-mod sindendi joqgħod jibdil kull darba u jħallilek naturu li hu eżin mhux stagnot. Mela lesti biex immorru nawmu ħalli nispiċċaw issa. Daqshekk, ħamorru nawmu f'żewġ swimming pools naturali, il-qala. The Local Traveller together with Visit Malta, ENEMED, Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects, Ministry for Inclusion and Voluntary Sector, Transport Malta, Visit Gozo. We would also like to thank the Ministry for Gozo and Planning. L-aħjar baħara fid-dinja fi żmienhom u ġew Malta, kienu l-ewwel Maltin. Wow.
minn fejn tallimna is-sena ta' Mhux probabbli li ġew minn Dinant Isqallin.